B'investiment ta' 4.1 miljun euro b'80% minnhom ġejjin minn fondi tal-Unjoni Ewropea fir-residenza San Vincenz de Paul se jkunu installati sistemi ġodda ta' tesħin, ventilazzjoni, arja kondizzjonata u dwal. Dan il-proġett se jsir biex tiddaħħal l-effiċjenza fl-enerġija fil-waqt li jittieb l-ambjent ta' residenza. Kien deskritt bħala ħolqa importanti fl-impenn għal miri li l-Gvern Malti suppost għandu jilħaq għat-tibdil fil-klima. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza ta' tmexxija u wħud mir-residenti kien spjegat ix-xogħol li se jsir u kif dan mistenni jieħu madwar 18-il xahar biex jitlesta. Ingħad ukoll li b'dan il-proġett ir-residenza se tkun tista' tnaqqas ukoll id-domanda għall-enerġija. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet, il-membri tal-kabinet preżenti iddawru f'waħda miswali fejn diġà beda x-xogħol. U għalkemm saru kummenti sottili biex jingħata xifhem li f'San Vincenz de Paul ma sar xejn għal dawn l-aħħar 25 sena, ironikament din is-sala partikolari kienet ġiet inawgurata mill-ġdid fl-2003 mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami.